Mexxiet bosta programmi u festivals fit-Teatru Manuel u fil-Mediterranean Conference Center fejn flimkien ma' Huwa Joe, magħruf ukoll bħala Zepp, ippreżentaw il-programm tal-inawgurazzjoni ta' dan iċ-ċentru. Matul is-snin Marija kienet ukoll membru ta' bosta kumitati fih dan il-Ministeru tal-Kultura. Marija tistqar li minn barra l-imħabba li għandha lejn it-tagħlim, għandha l-qalba wkoll il-politika. It-teżi li ppreżentat fl-aħħar fażi tal-istudju universitarji tagħha kienet dwar José Lul Mercer, politiku bruħ soċjali li tant kien iħobb lil fqiru lil batut. Issa di ma kien istafu għax meta mill José Lul Mercer kellha xi 8 snin. Imma jiena kont nafu u bit-teżi li għamlet Marija kienet impressjonanti ħafna. Issa nissuġġerijtilha illi di teżi tarġa' toħroġ għax sabina fien qatt ma kienet ippubblikata meta José Lul Mercer jagħlaq 50 sena. Kien propju dan li lil Marija mlija bl-ideal sabiex taħdem għal ġid tal-poplu Malti Wawċi. Biex tkun politiku tkun determinat bil-fors? Jiena ngħidlek illi wieħed mill-aktar fatturi importanti. Dak li għalmuk fil-passat? Iva. Ħa ngħidlek Xi tgħidli dwar il-passat tiegħek kull ħidma tiegħek? Ta' diversi amministrazzjonijiet biex ngħidu hekk. Jiena sewwa bdejt naħdem fil-partit kont għadni żagħżugħa, kważi kont għadni student universitarja. Kont naħdem fil-partit f'dawk iż-żminijiet iktar fejn jidħlu pereżempju affarijiet kulturali. Anki jiena niftakar meta kont għamilt teżi tiegħi l-Università dwar José Lul Mercer kienet xi ħaġa biex ngħid straordinarja dak iż-żmien li xi ħadd jikteb dwar personalità qawwija fil-politika Maltija u ġej mill-kamp laburista. Ma kienx hawn dak iż-żmien żgur qed ngħid fis-snin sebgħa ma kienx hawn dik ir-riċerka li kont għamilt jiena u kienet intlaqet tajba. U anki il-parti stess kien jistidinni u jibatni f'konferenzi, kont għandni naqra ta' tfajla, biex nitkellem dwar dan il-bniedem. Ftakar li dan il-bniedem kien bniedem xallon illi kien għadda minn ħafna tbatija u anki saħansitra kien wieħed fost il-personalitajiet li kien indifen anki fil-miżbla. Dak li tallimt minn José Lul Mercer? Jiena li tallimt minn José Lul Mercer huwa illi tikollok qalb illi tħenn illi tħares lejn il-batut u t-tieħidejk. Jiena tallimt il-kmandament prinċipali tiegħi huwa ħobb il-poxmu tiegħek bħalek innifsek. Bħalma ġienu skaltu dwar dik l-allim tiegħi fil-ġurnaliżmu, José Lul Mercer kien l-allim ta' Marija Camilleri fid-drittijiet tal-ħaddiema. Il-ħidma fil-qasam politiku bdiet minn meta kienet studenta universitarja. Wara l-spiċċat mill-istudji tagħha ssieħbet mal-Partit Laburista. Aħna konna wkoll sirna ħbieb mal-Perit Mintoff u Marija wkoll kienet close mal-Perit Mintoff u l-Perit Mintoff ukoll. L-avventuri l-kbar tiegħu kulħadd jafhom internazzjonalment, jiġifieri jara l-istess ingaġġ, l-istess impenn biex aħna ngħixu l-ħajja to the full kollu hemm qiegħed. U matul is-snin kellha bosta karigi fosthom Presidenta tal-Kumitat tan-Nisa kif ukoll Presidenta tal-Kumitat Lokali tar-Rabat, membru tal-Eżekuttiv Nazzjonali u Viċi Presidenta fl-Amministrazzjoni tal-Partit Laburista, li ma' kariga kienet okkupata l-ewwel darba minn mara. Lil Marija Camilleri li nafa aktar minn 30 sena, nafa bħala persuna attiva fil-Partit Laburista, persuna li dejjem ħadnet valuri kbar soċjalisti demokratiċi, valuri li ma ċċaqlawhom b'xejn, m'hemmx kompromessi fuqhom assolutament, dejjem kienet attiva ħafna, persuna determinata u dejjem kienet disposta l-partit. Dejjem hemmnet fil-kawża tiegħu u dejjem ħadmet għaliha. L-aktar politiku li ħalla timbru fuqek, Marija? Jiena qed ngħid illi minkejja li Lul Mercer jiena ma lħaqtux ħaj. Ma studjajtu? Studjajtu sewwa biex ngħidlek baqgħet timbrat mhux biss f'moħħi ma anki f'qalbi. Imbagħad sintendi jiena dak iż-żminijiet ta' sebgħinijiet ilħaqt il-Gvern Laburista li dak iż-żmien kien immexxi wkoll mill-Perit Mintoff. Mintoff kulħadd jaf x'karattru qawwi kellu u għad għandu. Anki l-politika tiegħu anki ta' dak iż-żminijiet, il-riformi kbar li ġab fil-pajjiż jiena biex ngħidlek daw baqgħu marbutin miegħi, sintendi miegħu kellu tim qawwi wkoll. Il-ministri li kellu miegħu dak iż-żminijiet ma kienux ministri li għamilhom Mintoff, imma kienu ministri li għamlu lilhom infushom.
Bejn l-1996 u l-1998, Marija kienet membru parlamentari u kellha bosta karigi. L-esperjenza tiegħi ma' Marija bdiet fis-96 meta l-ewwel darba tlajna fil-Parlament Malti u nisqar li mill-ewwel laqtitni l-impenn bħala membru parlamentari f'isem il-Partit Laburista anke favur il-Kostituenti u deret evidenti li għandha l-qalba ħafna l-Partit Laburista u li tul il-karriera politika tagħha dejjem żammet quddiem għajnejha l-interessi tal-partit u wkoll l-interessi tal-Kostituenti tagħha. Kienet assistant whip għan-naħa tal-Partit Laburista u membru tal-Kumitat tal-Infiq Pubbliku. Għattajna ħafna ħin hawnhekk minħabba anke l-eżiġenzi tal-liġijiet li jridu jgħaddu f'terminu ta' żmien relativament qasir u allura l-impenn tagħna kien kostanti u fosthom ta' Marija wkoll biex fi żminijiet diffiċli fil-fatt il-Gvern Laburista għamel 22 xahar biss, però dak iż-żminijiet diffiċli u intensi fl-istess ħin ħdimna flimkien ħalli anki dak iż-żmien qasir il-pajjiż jimxi l qudiem kif fil-fatt tagħmel. Marija kienet ukoll l-ewwel mara Maltija bħala membru parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa, kif ukoll għal xi żmien okkupat il-kariga ta' Vice Chairperson tal-Grupp Soċjalista fih dan l-istess Kunsill tal-Ewropa. Marija taraf il-vokazzjoni Ewropea li nipprovdu għal-futur ta' tfal kollha mingħajr distinzjoni billi nedukawhom, nipprovdu impjieg għall-ġenituri tagħhom u nfasslu Ewropa soċjali. Meta kkumparat mal-bqija tal-pajjiżi l-oħra fl-Unjoni Ewropea, li ma taħseb huma dawk l-oqsma li pajjiżna jaqta' lura? Jiena għalija l-aktar importanti huma dawk l-oqsma fejn tidħol ir-riċerka, għandek l-innovazzjoni u għandek il-kreattività. Dawn huma 3 elementi importanti illi nsibuhom jidħlu f'kull settur. Irridu aktar investiment, aktar riċerkaturi jridu jagħmlu aktar riċerka dwar l-oqsma u aspetti differenti ta' soċjetà Maltija u anki fejn jidħlu l-aspetti l-oħrajn, anki tal-innovazzjoni u l-kreattività. L-attività politika tagħha fil-qasam internazzjonali kienet mifruxa f'bosta organizzazzjonijiet, fosthom dik tal-Commonwealth u f'dik tal-Ġnus Magħquda. Matul dawn is-snin Marija Camilleri marret fuq xogħol barra minn Malta u għamlet parti minn bosta delegazzjonijiet fosthom mal-eċċellenza tagħha Agata Barbara meta żaret iċ-Ċina fil-kariga tagħha bħala President. Marija kienet ukoll għal xi snin direttur fuq bordijiet ta' kumpaniji parastatali. Imma Marija Camilleri tħares biżlej il-passat, il-politika tal-passat? Ma tħares. Sintendi jiena l-passat. Għaliex kellek semewlini, fis-sensa kellek sem primarju fid-diversi riformi taħt diversi gvernijiet laburisti tal-passat. Il-mistoqsija tiegħi hija Marija Camilleri biss Marija tal-passat? Le, mhijiex tal-passat Marija Camilleri, fil-fatt jiena bqajt għaddejja l qudiem, ħdimt taħt amministrazzjoni oħrajn, fil-fatt ħdimt anki flimkien ma' Carmenu Mifsud Bonnici, ħdimt ukoll ma' Alfred Sant u llum qiegħda naħdem ukoll ma' Joseph Muscat. Jiġifieri Marija Camilleri mhix il-persuna li tħares lejn il-passat, Marija Camilleri hija dik il-persuna li tħares il qudiem għax dejjem jinnemmen fil-prinċipju illi għada se jkun aħjar mill-lum. Allura jiena ottimista li l-affarijiet se jkunu aħjar. Ftit fatti dwar l-Unjoni Ewropea. Kont taf li Robert Schuman kien wieħed mill-fundaturi tal-Unjoni Ewropea, kien ukoll wieħed mill-fundaturi tal-Kunsill Ewropew kif ukoll tan-NATO. Robert Schuman kien avukat u politikant Franċiż. Kien ukoll l-ewwel President tal-Parlament Ewropew. Huwa kien President fl-1958. Perswas li parti essenzjali u nkella parti importanti mill-kampanju elettorali tiegħek hija li tiltaqa' man-nies. Sewwa. Minn dawn l-esperjenzi x'tiex ta' rakkuntanna li qed ikollok f'inkontri diretti. Ara l-ewwel ħaġa nista' ngħid huwa illi n-nies li qed niltaqa' magħhom qed jilqawni ħafna. Jiena ftakkar xallon li fil-politika mhux illum. Ġifieri kont għadni tifla kif diġà deskrivejt sfajla ili il-fuq minn 33 sena. Allura n-nies jafuni għax jiena mhux ħdim biss fil-qasam politiku, ma ħdimt ukoll fil-qasam pubbliku, fil-qasam tal-medja wkoll. Allura kien hemm rabta bejni u anki l-elettorat.